jogħġobkom ninġabru kemm nistgħu taħi ħanatu bidu għal quddiesa, nitlobkom itfu l-mobiles ħieta ħalli ma jkunniex interruzzjonijiet waqt il-quddiesa, ħalli issa niffukaw fil-li nikkomunikaw mal-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut illum huwa l-ewwel ta' wissu, l-ewwel nett l-għodwa tajba lilkom il-koll, illum huwa l-ewwel ta' wissu l-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, isqof u duttur tal-Knisja. Ħa nisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Alfons Marija de Liguori twieled f'Napli fl-1696, sar avukat u mbagħad ġie ordnat saċerdot u waqqaf il-Kongregazzjoni tar-Redentoristi. Ħadem ħafna biex iħeġġeġ il-poplu għal ħajja nisranija, kemm bil-pritki u kemm bil-kitba tiegħu, l-aktar fil-morali, li fija huwa bil-ħaq li mgħallem. Sar isqof ta' Sant'Agata de Goti fl-1762. Iżda mbagħad ħalla dan l-uffiċċju u reġa' lura għand il-patrijiet tiegħu ta' Noċera de Pagani, fejn miet fl-1787. Ġie ddikjarat duttur tal-Knisja mill-Papa Piju IX fl-1871. Eżis ħuti tal-Qaddejs, storja interessanti ħafna. Kif smajna kien avukat fil-bidu u bħal avukat kien avukat tajjeb ħafna, ma darba kellu kawża u telifha dil-kawża. U ma kienx qed jistenna li jitlifha u tant ġarrab dik l-umiljazzjoni b'mod qawwi li jintebaħ bil-fruwa tad-dinja u dar lejn Alla u sar saċerdotu qaddis kbej. Nitolbu eżis ħuti bl-interċessjoni ta' dan il-qaddejs biex il-mulej u xekk ikompli jbierek il-Knisja tiegħu b'ħafna irġiel u nisa li ta' bilħaq jieħdu bis-serjetà il-ħajja tagħhom nisranija, mhux bit-paċ-pejċ u l-paroli, ma bil-verità. Dak li għandha bżonn id-dinja tal-lum, iktar minn kull ħaġa oħra. Irġiel u nisa qaddisejn, irġiel u nisa li l-ideal ta' ħajjithom ikun li jsiru dejjem aktar jixbħu lil Ġesu. Ejjew għalhekk nieqfu ftit momenti fi skiet eżis ħuti, ninġabru kemm nistgħu, nħeġġiġkom, inwarbu d-distrazzjonijiet għax inkella ma nikkomunikawx mal-mulej u nitolbu l-mulej jaħfrinna ħanitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Doris Pirotta. Nitolbu. O Alla, inti dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtu, għatina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna il-ħerqa tal-isqof San Alfons Marija de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mingħand il-mulej u qallu: qum u inżel għand il-fuħħari u hemm jien insemmek klimi. Jiena nżilt għand il-fuħħari u sibtu qiegħed jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra li kien qed jaħdem ħarġitlu ħażin kif jiġrilu it-tafal f'idejn il-fuħħari, dan reġa' għamel oħra minna kif oġob lilu. Imbagħad il-mulej kellimni u qalli: Dar Iżrael,
jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħħari, oraklu tal-Mulej. Bħalma hu it-tafal fidejn il-fuħħari, hekk intom fidejja dar Iżrael. Il-kelma tal-Mulej. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, infaħħar il-Mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Malli toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu. Min għandu it-tama fil-Mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom hu li jżomm kelmtu għal dejjem. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna Mulej biex nifmu il-kliem ta' ibnek. Alleluja. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewwiet lil xibka mitfuha l-baħar li fija jinġabar minn kollox. Meta timtela itellewha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu il-ħażejn. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżejs tas-snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu u qalilhom: għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna tas-smewwiet jixbaħ lil wieħed sejt li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdejt u sew il-qadejm. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-paraboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Ninsabu fi żmien eżiskuti fejn isir ħafna diskors u paroli u llum ħanejtek sfortunatament il-paroli nixħtu anke fuq il-medja soċjali u kulħadd jgħid tiegħu u mhux bil-fors kulħadd l-intenzjoni tiegħu tkun li jgħid il-verità, jew mhux bil-fors kulħadd dak li jaħseb li huwa l-verità jkun hekk u x'hekk eżis ħuti. U allura ninfluwenzaw ħafna iktar lil xulxejn eżis ħuti. U ta' min allura fejn jidħol id-diskors ta' bejnietna u fejn jidħol id-diskors se nidħol fuq il-medja soċjali, wieħed joqgħod attent għax il-kelma li toħroġ minn fomna tista' tagħmel ħafna ġejt u tista' tagħmel ħafna ħsara. Eżis ħuti kif jgħidu, bil-kelma tista' tqabbad foresta u tista' twaqqaf tempesta u x'hekk. Tista' tikkalma tempesta u tista' tqabbad foresta bil-kelma. Però sfortunatament ħafna drabi l-bniedem tal-lum ma tantx għadu konxju minnha dil ħaġa. Donnu l-bniedem tal-lum kultant ksibu biex iparla mingħajr responsabilità quddiem Alla ta' kif dak li sa jgħid se jaffettwa lill-oħrajn. U din hi xi ħaġa li Alla żgur li ma jieħux gost biha, eżis ħuti. Rridu noqogħdu ħafna attenti kif nużaw kliemna. Għax bil-kliem nistgħu nagħmlu ħafna ġejt, imma nistgħu wkoll nagħmlu ħafna ħsara.
Per eżempju, isir ħafna diskors fuq il-Knisja. U xek, u l-Knisja ħafna drabi, anke bit-terminu Knisja, nifmu għanna, kif naqbad ngħid, konċezzjoni limitata ħafna. Donnu l-Knisja hija l-qassisejn, jew l-isfijiet, jew l-qassis dun l-isfijiet. Ninsew li l-Knisja l-poplu talla, u fiċ-ċentru tal-Knisja hemm Ġesu u ħadd iktar. Eżisħu, tridu nżommu ċara f'moħħna din. Li l-Knisja hija ta' Ġesu, mhijiex tiegħi bħala qassis, laqas tal-isqof, laqas tal-Papa. Il-Knisja ta' Ġesu, iva l-Papa huwa r-rappreżentant ta' Ġesu fuq din l-art. U għandna nemmnu ta' bilħaq li l-Papa Franġisku u xekk mażul skont ir-regoli kif ridithom il-Knisja u faslithom fl-erf tagħha matul iż-żminijiet u xekk, eżisħut huwa dak li l-mulej għażlilna għal da żmien. U dan qed ngħidu għaliex qed isir ħafna paroli anke fil-Knisja. Paroli li ma jġibx l-firda u li mhux ġej minn Alla, eżisħuti. Namlu ċara, eżisħuti, min mhuwiex mal-Papa Franġisku ma jistax ikun ma' Ġesu. Issa jekk nibdew nwaqqgħu dan, allura nispiċċaw organizzazzjoni umana l-aħħar li f'klif tgerfejx ma nagħmlux għax il-bniedem igerfex jaf mingħajr Alla. Eżisħuti. U ngħidu minn qalbi dan, buġieħ ta' qalb. Tant nara li sfortunatament fil-Knisja għaw min biex tgħaddi l-opinjoni tiegħu joħloq il-firdiet. Għax bħalli kieku l-għaqda u l-imħabba u l-rispett mhumiex importanti iktar minn kull opinjoni oħra. Eżisħuti. U għalhekk nixtieqek nitkellem fuq dal-Vanġelu li qed jgħidilna Ġesu llum li jitkellem mis-saltna tas-smewiet. Is-saltna tas-smewiet hija l-Knisja mwaqfa minn Ġesu. Li ma ninsewx tibda l-mixja tagħha fuq l-art u tinsaf mixja lejn is-sema fejn fis-sema tilħaq il-milja tagħha. Il-Knisja hija l-familja ta' Alla, l-Knisja l-poplu ta' Alla, eżisħuti. U Ġesu għalinna ċaru tont li hija bħal xibka li tintefa' l-baħar u fija jinġabar minn kull xorta ta' ħut. Ma hemm ħut li huwa l-barra mix-xibka. Però anke fl-istess xibka hemm ħut tajjeb u hemm ħut ħażin. Anke fl-istess Knisja sfortunatament mhux kulħadd għandu l-intenzjoni tajba. Anke fl-istess Knisja sfortunatament mhux kulħadd ix-xewqa tiegħu primarja hija li jsir jixbaħ il-Ġesu. Mhux kulħadd anke fil-Knisja qed ifittex li jinża l-ego tiegħu biex jilbes lil Ġesu. U dan għandu jkun l-ideal ta' eżisħuti. Ġesu u l-kelma tiegħu. U mhux noqogħdu nidħlu f'ħafna argumentazzjonijiet umani ħafna drabi. U għalhekk eżisħuti jew niftħu għajnejna. Ejjew niftħu għajnejna u nistaqsu lilna nfusna x'in ix-xewqa tiegħi bħala nisrani, jien qabel jien qassis jien bniedem u jien nisrani. Bħala bniedem u bħala nisrani x'in ix-xewqa tiegħi? Hija x-xewqa tiegħi li nsir nixbaħ lil Ġesu. Hija x-xewqa tiegħi li nwarrab ir-rida tiegħi u l-egoismu tiegħi biex fħajt issir ir-rida ta' Alla u dak li jrid minni l-mulej. Jew Alla ħares qatt jiena biss dħalt fil-Knisja isni dħalt fi klab imma irrid nibqa' nagħmel dak li rrid jien u dak li jfettilli jien u dak li joġob lili. U forsi anke nipprova nawweġ il-kelma t'Alla u x'hekk biex takkomodani lili. Ma ninsewx anke x-xitan li l-Ġesu tentaħ billi jikkwota l-Bibja ta'. Faċli wieħed jaqbad kwot mill-Bibja hekk u jinterpreta kif iridu. Il-kelma t'Alla tiġi interpretata mal-Knisja u fil-Knisja u fl-ispiritu tal-Knisja eżisħut. Għax inkella fid-dinja hawn mijiet jekk mhux teluf ta' gruppi li jsejħu lilhom infushom insara jew gruppi li minn għalihom jimxu wara Ġesu imma l-kelma t'Alla jinterpretawha kif iridu huma. U dan żgur li mhux skont ir-rida t'Alla eżisħuti. Kien Ġesu stess li l-apposti tiegħu u x'hekk bagħthom jgħallmu. Ma ninsewx li s-suċċessuri tal-apposti fi żmienna huma l-Papa flimkien mal-isfijiet. Wejjew għalhekk eżisħut illum. Ejjew nkunu Knisja ta' Ġesu. Ejjew nkunu maqudin bejnietna. Ma jfissirx li meta jkun hemm xi ħaġa li nikkritikaw
ma nsemmawx leħinna, le nsemmawh leħinna. Imma dan ma nagħmlux biex nġibu l-firda, jew nġibu l-firda fuq iċ-ċuċati, għax xi drabi jiġri ħafna hekk sfortunatament fil-Knisja u din ma tkunx ġejja minn Alla żisħuti. Ejjew għalhekk inkunu konxi li l-Knisja hija ta' Ġesu, li sfortunatament fil-Knisja bħal dik ix-xibka hemm ħudd tajjeb u hemm ħudd ħażin, u għalhekk noqogħdu attenti li ma nitkaxkrux mill-kurrent. Dak kollu li jbedna minn Ġesu, jbedna mill-Knisja, mill-Papa, mill-kelma tal-Papa, tal-isfijiet, dak kollu li joħloq firda, iġib il-firda, mhux ġej minn Alla. Alla tagħnu Alla tal-imħabba, Alla tagħnu Alla tal-għaqda, Alla tagħnu Alla tal-rispett, Alla tagħnu Alla tal-imħabba. U fejn hemm dawn, hemm il-grazzja tiegħu, il-barka tiegħu, il-paċi tiegħu. Fejn m'hemmx, eżis ħuti, naħseb tafu intkom, xemm. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum għall-Knisja biex il-mulej jkompli jberika f'dawn iż-żminijiet tan diffiċli li qegħdin ngħixu fihom. Fejn dawn iż-żminijiet fejn qed isir ħafna tgerfejx barra mill-Knisja u ġol Knisja. Biex il-mulej jkompli jżommna sodi mexejn f'din id-dajsa ta' Pietru u xek f'din id-dajsa ta' Pietru li fit-tmun tagħha hemm Ġesu u f'din id-dinja rappreżentat ukoll mill-Papa. Nitolbuh il-mulej iberikna u jmexxina hekk fit-triqat tiegħu. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u nagħmlu llum it-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori, nagħtu tifħejr xieraq lill-mulej Ġesu u nitolbuh iwettaqna bil-grazzja tiegħu ħanejxu dejjem ħajja li tkun tixraq l-isem ta' Nsara li nġibu. Mulej Ġesu, int xerret dawl tal-aġeb fil-Knisja tiegħek bit-tagħlim ta' San Alfons u bil-ħerqa tiegħu għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Sebbaħ bid-dawl tiegħek lil dawk li inti ssejjaħ biex ikunu rajja fil-Knisja tiegħek, ħalli bil-kelma u bil-ħidma tagħhom imexxu l-poplu tiegħek lejn il-merat ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti ridt li San Alfons bil-kidba u l-kelma tiegħu ikun mgħallem kbir ta' ħajja nisranija, dawwal il-fema tal-bnedmin kollha ta' rida tajba li hawn fid-dinja biex iħabirku ħalli kulħadd jara fis-siwi ta' mġiba li tassew tixraq lid-dinjetà tal-bniedem ħadd titrażżan il-permessività li dejjem aktar qed tikber fi żminijietna. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti tajt il-premju ta' dejjem lil San Alfons wara li temm il-mixja tiegħu fid-dinja. Ilqa lil għaddejja tiegħek oħna li għalija qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha fid-dawl ta' dejjem watihom li jitennew bid-dera tiegħek flimkien mal-anġli u l-qaddisin tas-sema. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti ridt li San Alfons tul ħajtu kollha iħeġġeġ il-poplu biex jgħix ħajja tas-sew nisranija. Anqal fina xewqa u ħeġġa li ngħixu ħajja li tkun tas-sew tixraq l-isem ta' Nsara li bih niftaħru. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti żejjent bi grazzji tal-aġeb lil San Alfons biex jieħu ħsieb il-merħla li fdajtlu fidejh. Xerret il-barka tiegħek fuq dawk li fidejhom fdajt il-poplu tiegħek f'dawn il-gżejjer biex jarfu jqazzuna u għamil aħna dejjem nagħtu widen għal kelma tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal ħafna affarijiet eżis ħuti f'ħajtna, kemm nitolbu għal Knisja. Ejjew neħduha responsabilità tagħna li kull jum ngħidu mqar tal-Bażejr, mqar Ave Marja waħda lil Madonna għal bżonnijiet tal-Knisja. F'dan iż-żmien li fih id-dajsa ta' Pietru għaddejja minn ibħra mqalba ħafna biex hekk ta' bilħaq jibqa' jidher il-qawwa tal-mulej fija u permezz tagħha. Min qalbi nsellem lil dawk kollha li jsegwu din l-Ewkaristija permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, ma ninsew qatt lil ħutna eżis ħut l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni nobli ma diffiċli tagħhom. Nitolbu ħafna għalikom. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha eżis ħut li għandhom bżonn tat-talb tagħna bħalissa. Ejjew nieqfu ftit fiskiet u lil mulej nofrulu t-talba tagħna.
Mulej Ġesu Kristu Ibn Alla l-ħaj, dawwalna bid-dija tad-dawl tiegħek biex narfu dejjem inġibu ruħna skont ma jixraq għall-isem li nġibu tansara biex bil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek nimxu l-qudiem dejjem aktar fit-triq li twassalna għandek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu li fuq jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej żuniti u d-dnub tiegħi neħli. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej kebbes lubna bin-nar tal-Ispiritu Santu li San Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri li bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Alfons, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għarf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejjer u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma' speċjali llum qegħdin nitolbu għarru ħoħtna Doris Pirotta. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti fejn hemm l-imħabba u fejn hemm Alla hemm l-għaqda u hemm ir-rispett. U allura dak li ma jġibx dawn, ma jġibx l-għaqda u l-imħabba, ma jistax ikun ġej minn Alla. Ejjew għalhekk ngħidu t-talba tal-missierna b'xewqa li nkunu aħna, li fejn inkunu nnistu l-imħabba u r-rispett, nkunu aħna. Li fejn inkunu nagħmlu preżenti lil Ġesu, għax Ġesu biss jista' jibdel id-dinja tagħna u jagħmel d-dinja fejn hemm l-imħabba, fejn hemm l-għaqda, fejn hemm ir-rispett. Ejjew ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew klienna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-biet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla. Eżis ħuti danu Ġesu, il-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Nitlobkom biex għatqarbejn, ħajkun hawn xi ħadd iqarben fil-ġnub u xi ħadd fin-nofs biex ma nħolqux konfużjoni kif ġobkom. Ġisem ta' Kristu jħarisna.
Ħanejdu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna. Ejjew ngħidulu grazzi ta' dan id-don ta' kbejjer u ngħidulu jenna ħalli ta' bilħaq dak li iżjed importanti jibqa' fl-ewwel post f'ħajjitna. Nqumu bil-wieqfa ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla inti tajtna lil San Alfons Marija de Liguori, b'amministratur fidejl u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċċelebrajna. Għamel aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwejt biex nieħdu sehem fih ħalli bih infaħru bla eda bi Kristu siedna. Ninsabu fit-tieni jum tal-kwindiċina tal-festa tal-Assunta li niċċelebraw f'dan is-santwarju u għalhekk ħanejdu 3 Avemarijiet lill-Omna Marija se nagħmlu it-tifkira tal-kwindiċina u nixtieq nofruhom Jeżus Ħuti għall-għaqda fil-Knisja biex nitolbu iżjed għall-Knisja, Knisja f'Malta, Knisja fid-dinja. Om ta' Alla, inti d-dilja vera li tagħti l-frott tal-ħajja, aħna nitolbuk o Sultana, idħol għalina flimkien mar-rebbieħa u l-qaddisejn sabiex niksbu maħfra u ħniena tarwieħna. O Marija wisq grazzjusa, inti l-om li iżjed glorjusa, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna